Nissuġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Jiena Jeremy, Kassa Cooper, studjajt l-istorja ta' Malta u dik tal-Ewropa. U għal darboħra kelli nismaħħa kollha kemmi, gradwat fil-ġeoloġija. Rebaħ ma nafx kemm il-premju. Jiena Salvu, inkun ma' Tony Ugo, dak li ma jismax. Xogħli huwa li naħdem fil-laboratorju tal-gvern. Unċerta li dan Jeremy sab xi qabar lejn inħawi ta' ħaddinli u ejjien jitlobni. Allura when will the results be ready? Iva, għandi żewġ każijiet oħra, nispiċċa lilhom u nibda tiegħek. Imma m'għandi intihom l-oktax Saturday u Sunday, ma naħdimx hekk. Tajjeb wis mela, naddi għada. Bye! Xiksur is-sol fiħda, imma ħabba tajjeb ta' xi lejla ngħid. Nagħmel hawn sajda xi filgħodu, nagħmel ir-riżultat u jekk ma jinqala xejn. X'inhi rrid? Għala niġej. Uħriġna, morna ħadna xi ħaġa mill-gażin. Tony Ruiz kemm idejquni aħib. Ifu! Għala mik fejn u rejn, fejn u Ejja, fl-aħħar diskussjoni. ħafna minnkom ikunu d-dar jew xi post partikolari u tajdu għalkemm qiegħed waħdi. Għalkemm qiegħed waħdi. Jien mhux ħanibża. Jiena mhux se nibża. Tajjeb li wieħed jgħid hekk? Naħseb tajjeb jiena. Ħażin, u ħażin ħafna. Ħażin għalfejn ħażin ħassa. Waħdek ibża, twerwer għaliex l-affarijiet li jistgħu jiġrulek ma jispiċċaw qatt. Ja Madonna mela x'e jista' jiġri li waħdi? Kull ħoss li tisma' tibda taħsbu xi fatat. Fatat? Xi ħadd ġej biex joqtlok. Ma. Però imbagħad hemm nies li jieħdu gost jibżaw. Le mhux jien, taħsbu mhux jien. Nies li jitolbu lil xi ħadd li xi ħin jiġi minn warahom u jaħsadhom. Da fejn mar. Għara għaxra kol pulizija fih daqsdin jew jibża minn dellu. Mux ta'melu? Noqgħod jiena s-sama l-qabar x'tagħmel? Ser, poġġi bil-qiegħda. Li ma nistax nifhem kif il-pajp ħariġlu l-permess jibni ħaddingli. Grazzi l-arsin li ġejt. Naf nitlifa, bro. Din aħjar mill-li mort nara James Bond, għax di taf li life. Taf li qed tiġri dak il-ħin. Hemm ċans li jmutu aktar u allura tiġi aktar eċitanti. Għandek raġun. Il-wili u sieħbu ħajmorru fil-laboratorju fejn sabu dak l-Adam, f'dak iż-żik ta' qabbar, ta' fejn kont ħarib lit-torri. Mbagħad ħajqabdu l-Adam biex ħatledu kemm imut. Jidħlu ġewwa u jibluh mal-Adam li sabu fil-qabar. Kemm dajma, bro. Vera dajma, vera dajma. Tiftakar dik id-diska li konna nkantaw meta konna żgħar. New Larsen, tibża trid. Ernie jaħsibhom, Larsen jagħmilhom, tibża trid. Kemm konna jekum, neħdu pjaċir inkantawx. Ops, ħajibda. Isma', m'għandekx naqa' popcorn hawn. Allu waħda jatta, għax ifanaw don neuroni, marru magħhom. Penny, dil-karozza tijak. Mela. U dawk is-saju li dejjem mal-whisky x'inhuma? Sinjal li juża l-karozza. Penny. Isma' liħor.
Issa ħanordlaw, xie platta ġena arrabjata, pinni, ġitidom, spagetti u pinni. Pinni. Insomma, ħanajdlek, jixraqlek, illi jgħidlek pinni, tajjeb, ta' falfej. Għax għandek pin fuq Saqta, għajja, s-sena għamlu ħanibdew. Mela, isma, ejja, qabel ma morru biex ma nizbaljawx, nredu l-pjan, Nirrevedu! Dik. Mela, jaraw il-pini, libsin kamuflaxt. Nidħlu mit-tieqa tal-mużew. Daħlu, marru. Vera, għaw, tajbine, dawk il-kameras li għandhom fuq moħħom. Dak fejdi, ħana minna għat-toilet, għaxilu il-żajr għandu l-bżonnijiet tijaw. Ma jiġi, jenu għandu ċiet għamen. Nabdeħ il-toilet. Aw, xira jgħamel da. Ja, għallih. Il-ħanżira bala. Il-wili. Da salvo. Ġib il-radio. Dakken, security guard. Iktar isu speċjal mill-security guard. Issa se jagħmel. Ivana, come in! Ejwa, Marija Santa, minuta ma jħallini kwieta da! Come in! Kesu xede? Għawnek għaw xieħat li għahdemaw, illi nafuħ. Kod naf li jaħdem xi ħaġa hekk jien ġo laboratorju. Ivana, come in, xħan għamlu? Uħorġu minn hemm fakit issa? Bomba. Iż-żeggu mhux toħorġu ejja komplu wara ma tqajmux. U jekk Inkunu pozittivi fuq biċċa xogħol bħal din. Jekk tqajmu, ikollok tbelnu. Inkunu pozittivi u mandu jinqala xejn. X'ħan għamlu? Ma nafx. Orqot, ibni, orqot. Għalik barka u mistriħ. Ifwana. Prosit, isuħar jorqot. Dik mi serena ruħi, iżda jibbebin tarriħ. Kompli, Ivana, kompli. Xin kompli, semmek nafta, dik kienet poezija ta' Rużar Briffa, u nafa għax kienu jtwili koppi li. Mill ġibda mill-bidu. Illa. Orqot, ibni, orqot. Għalik barka u mistriħ. Dik mi serena ruħi. Iżda jibbebin Ġi iċ-ċavetta isa bil-kwiet, laħħilu minn monqu minna jibda inkwiet. Laħħilek iċ-ċavetta bil-mod. Tinkwinax salvu, inti orqot. Ma garajtix l-ommok dis-saqqa għalfejn biex ma nagħmel storbju jien ħanajt xejn. Fejna l-adma ta' dak il-limit pattutijili għallik mezzik ta' fsit. Fil-bagalja tagħla għandek is-siba, iftaħ bil-mod u tista' iġġiba. Din għandha il-kod sakkarta għaliex. Sieħbi, mhux biex ma jisilqunix. Tini il-numru taħli li xejn. 6969, dak u l-konġbin. Il-kod mux jaħdim li kif dejjem bis. Forsi l-bagalja edha bil-maqlub. Idaw xorta.
U kif se nagħmel? Nafit, xi ħaġa f'ħalu. Bil-fors li kont xrobt, stembaħt fid-disa u kelli tespjuġġu ħalqi. Barra ramilt lej nisma' ġaħat kantali. Qomt mill-ewwel u bdejt nanalizza l-għadam ta' dak il-ksur is-son ta' Jeremy. Jiġifieri kemm inna li waqqafna lil Father Robert ħadd mu jmur aktar il-qudies ta' Sant'Antni? Mela x'kien jagħmel dan Father Robert? Biex in-nies kollha kienu jħobbuh. Ibad, ħalli nkellem lill-kappillan. Ħanara jekk jafx din is-sitwazzjoni. Mela, name. Dar il-wirt, għax fuq kollox, mi wirt ġiddew. Allora mhux dar il-wirt mela, issa. Description. Modern guest house. Mela, modern guest house. Issa. Mela. With 4 rooms and bathrooms. Ek, tajjeb. Mela, TVs. TVs għadhom ma waslux irid niddubbhom ħin. Nok jiġu mbagħad. Issa, air condition, yes. Air condition, yes. Issa, wifi xinu? Wifi. Ma nafx ta' xini da. Ħawatni. Ħjar nsibej xi ħadd illi jifhem fil-computers. Min jifhem Il-pini ħamor dej il-pini ħi. U jirranġali kollox hu. Najdlek jena li where there's a Willy, there's a Wayne. Mux hekk, għajar tgħid li ħlisni ħafif, ħasset ġġid ħafna għar. Dilek ħat ma għamillek bżif u jemriħrek li l-fis biex għamlu l-fobjerek li għamlu s-bajt għamlu l-kep soffulek soffajga. Għod kif ġeja rajt. Ejja. Ġejna sawa, nidu tnej birra u nagħmlu badat. X'taħseb huwa? Min jista' jkun miftuħ il-lum tal-pazz? Inti għandu bell? Iwa jasra, Ugo, dak qed jgħidlek li ħanilagħbu d-darts. Dans l-lum dan! Nippreferi mmur nieħu drink illum. Allum ma ridna ngħid xejn jista' jkun għax kull darba qed inweġġa' hija. Amen. Marrajt, xax li Ugo, tri drink. Xmarlek! Xiex? Xmarlek! Essink! Fin. Il-lejla inti x'ħad tagħmel? Xieġifieri l-lejla se nagħmel? Għax jiena b'xi mod irid nara kif ħaninżel id-dallin u għandi żewġ affarijiet x'nista' nagħmel. Huma? One, noħorġu jiena u inti immorru x'imkien sabiħ u nagħmlu. Okej, u tu? Tu! Narġa' nintafa' mamma kien. Immorru għal-wat. Tiddejja, u issa li l-beberja tara daħlet iktar fil-puntarani fil-ħodu. Tarani bil-qalzittata, jekk ikoll qalzittata, namel xi bella kafe jew te, ngħidlek ibni kif ikun fil-ċina. Trid te għax ommok ma tiflaħx u max meħluba fis-sodda. Nifqajr? Le, ħanifqajr, għax jetajjien. Sorrejt. Noħorġu pero għara twaqqa li għacċajta xandi reputazzjoni tajba man nisa. Fiex jien il-lejla. Hello, darkness, my old friend.
I've come to talk with you again. Because I really softly. Fil-każ, jibloqgħet minja. Tajjeb, imma għaddi għalik jena, għalli ma tiġiġ b'dak il-pasta zata ta' van. Tal-saltus. Rob, inti Robert. Ma, jien, kolni kemm jien. X'ġralek? X'tidu jiġrili? Iddeċidejt li nibda l-ħajti jekk. Nerġa' nibda mill-bidu. Inti ġifieri daqshekk qassis. Daqshekk qassis. Anzi, beħsibni tant nibdilha ħajti li ħanagħmel dak kollu li ma stajx nagħmel meta kont qassis. Ara liħor u n-nies tal-parroċċa nsejthom il-daw. Mhux jipportani minn nies tal-parroċċa. Skemm taw kasi lili, jien ma jinteressanix jagħmlu huma. Fimni, jekk tittara hekk. Vera hux. Imma lura xi pjanijiet għandek. Jan wieħed għandi jiena. Li ma jkollix pjanijiet, anzi taf se nagħmel il-lejla. Il-lejla ħanoħroġ u ħanagħmel kif jgħidha l-video. Ammur nabbi tajjeb, insib mara u qed ngħid. Iva biżejjed. Ġifieri, inti daqshekk qassis issa. Daqshekk keċċewni minn qassis. Għax l-isqof qal li noqgħod nilbes ta' mara u. X'tagħmel? Msawwat in-nies waqt il-qrar u li qabdu nimbabas bil-flus tal-parroċċa fetaħ inkjesta. Min int? Imma inti żgur li ma tagħmilx dan l-affarijiet. Jew vera għamilthom. Hemm xi ftit minnhom li huma naqra veru, imma ifhem, kull ma għamilt jiena dejjem għamiltu għax kien hemm bżonn li jsir. Issa tawx tinkwita fuqha, jiena għamilt xi 3 ijiem ta' ħażin. Mela, sanka irqab barra, missa naf xirrit, naf eżatt xirrit. Dakxi. No? Kaxixa, trid? Għara ma tbejjablix il-ħaxixa fil-karozza ta' għabiz li l-barra. Isma' hi, issa legali ta' ma għandek li raġun, x'dak mhux suppost tbejjeb xorta jekk kun hemm it-tfal. Qedlu lili? Le, u naf li ħatajdli biex. Tgħidlux. Inti tajdli biex ngħidlu sotu. Le, tgħidlux, hekk m'għandek xabtejt. Tgħidlux xala bibna ħna. Għaninżel npejjeb daħlu ma. Issa wkoll għax kien baqa' xi ħadd f'siktu, anke da qed jitlaq minn moħħu. Oh my God! It's recent, mela! Xi ħadd difen katavlu għad-dingli! Ġifier taħseb li huwa kostomiċidju? Ma nafx ngħidlek u ma nidħolx fiha. Imma min-naħa ta' sofrantendenza jiena nista' ngħid li sib biex ikompli bl-iskavar. Jekk tridu tista' twaqfu intom min-naħa tagħkom. Fimtek. Għalissa li nagħmel nitkellem ma' xatt mill-laboratorju biex janalizza l-għada. U min analizza taf tgħidli fejn. Sorry, Salvu? X'kont ngħidu? Eżatti, għax hekk jinserta jridu xi ħadd li Salvu m'għandux grazzja miegħu, ma allura anke inkapaċi nkun Salvu jew jien mhux inti Salvu. Kif telaw li għarrasi, daw l-10 billa. Mhux ta' skemm talatlu għarrasu l-poċċa u miskin. Għandi bżonn nitkellem ma' Salvu. Awo, tiri ċas li ċas għamillek appuntament. Hello? Salvu? Jenu. Xirrit minn rejdu. Għandi bżonn lajnuna tagħkom, Salvu, ma tagħmilx appuntamenti. Minn orżuni. Mux jinsot, għaxi ma tenxraw xabirra, ma nsofx daħsaq. Disa ħadna. Mux fuq jek xtaqt inkellimkom, imma fuq dak il-kas ta' ħaddingli tal-għada. Ta' Jeremy, ifimni, jiena t-tessajt fuq u ma tamil sens, għax jiena sibt bej 4 u 5 snin. Ma jistax ikun, ġifieri da mit riċenti sewwa. Ma nafx meta miet, għax daw bl-10 birra, ma nafx jitnejta. U hemm xi ċans li nsibu ta' min jidi l-għadma. U mela m'hemm xi ċans, ser, għenelek kienx nagħmlu. Noqogħdu attenti sabajnejn għal kulħadd li għaddi. Jekk għaddi xadbad ma nieqsa, allura daku.
Proset, Willy, proset. Issa, il-proġett ta' ħaddingli m'għandux ikun aktar inkwiet fuqu. Grazzi. Mux hekk, grazzi. Ara, jien ma noħu grazzi, salvajt is-sitwazzjoni jiena. Issa, Willy, jekk tix nibdew naħdmu fuq il-pjan tiegħi. Jiġifieri naraw kif nagħmlu biex nipprivatizzaw il-bajjiet kollha ta' Malta u hawnhekk. Som naqra. L-affarijiet issa nbidlu. Jien one m'għadniex mal-Prim Ministru. Tu, laqqas għadni nista' nidħol lejn Kassilja. Jiġifieri, thank you, but no thank you. Poġġi bil-qedem! Jien ma kontx qed nitolbok pjaċir, imma kont qed nippretendi li taqdini. Ma kif ħanaqdikom? Għax where there's a Willy, there's a way. Hello. Min hemm il-kapillan? Iva jgħidlu jgħaddi, Pej! Għaw taħdem. Mal-prim, fiex nistaqdik? Jista' jkun ħana minna għawicċi. Ma tagħmellix kafe u għax inni barra minn dal-għodu għandi ma ħadd xejn. X'kulur tridu? Miswed kif tgħid għamlu xorta. Ivon, kafe swet tal-kappellan. Thank you. Grazzi, Pej. Għajx, jisir kappellan. Isma' għax għandi tolbu pjaċir. Għax għandi dina. Tenna ta' Ammi, Niki. Ara, għax għandi di. Dil-guest house. Sewa, u ħanibda inħaddima ġejn il-turisti. U għet niprofa namela. Għet jitlobni ħafna affarijiet li ma naf xinu, ma jinnaf beda jitlobni wifi, ma għandix idea xinu wifi. Wi-Fi, internet għandek? Wi-Fi? U bdejt nejt jien għara kem ma nifimx tajjen. Grazzi, għarru, minn għandek, ħalib għamilt li xo? Le, ma tlix li bil-ħalib. Għax nieħu ħalib jien. Peress li għet li xorta. Evon. Mux problema, issa nġiblek naqa ħalib ta' Għarruħ minn għandek, għarruħ minn għandek. Issa, u bdejt nejt. Forsi toħod daqxejn ħsib inti. Ma nasur kappellan. Isma, inħalsek ta' mux bxejn ġifieri. O, mela jina l-flus jien biex najnek. Mela, għal daqsek. Neringrazzjak jek tameli li bxejn, grazzi xorta ta' Kif tafni? Xinu? u għawnek għandek il-ħalib. Grazzi. Għalli sajku, sokkor, tfajt? Le, metlix li rrit t-sokkor. Xin, u t-sokkor, ta' Mux problema, ħanġiblek it-sokkor u koll. Grazzi. Din hemm commission xi tħallas. Iwa, naf, il-kas ħallasa. U bat inti jomlok pinni tiqa. Isma, jena l-kappellan ta' mux sen fottik. Dak jesa, silġ. Isma, għajt il-dik il-segretarja għal-għandek ta' li jena għara slow. Mux tal-lib xejn. Tal-commission ħallasa jena. Vera l-kappella nandu l-sienu. Ta' zokkor.